Il-Partit Laburista għaddej bi proċess ta' tiġdid bil-fatti. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Micallef waqt l-attività politika f'Ħalbalzan il-ħadd filgħodu. Dan qed isir fost l-oħrajn bit-tfassil tat-tiġdid tal-istrutturi tal-partit. Dil-ġimgħa stess għandna wkoll numru ta' laqgħat u flimkien ma' sħabi tal-amministrazzjoni u d-delegati fil-ġimgħat li ġejjin u mbagħad inħabbru il-mod kif l-istrutturi tal-partit ħajkunu qegħdin jiġġeddu biex jaffrontaw u jilqgħu ar-realtajiet tas-soċjetà tal-lum u dejjem niftħu aktar beraħ il-bieb biex kull minnu interessat u għandu rieda tajba jikkontribwixxi fih dan il-partit. Dwar l-immigrazzjoni stqar li l-immigranti huma bnedmin u umani bħalna u ma nistgħux inħallu l-emozzjonijiet jiġru bina. Stqar kif solidarjetà ma tfissirx li jkunu salvati n-nies mill-għarqa iżda li ħajjet il-persuni ma titpoġġix fil-periklu mill-kriminali traffikanti mill-bidu. Għalhekk jaqbel mal-ħidma li qed jagħmel il-Gvern Malti għal dan il-għan. Hawn enfasizza l-importanza li l-Partit Laburista jżomm il-bib miftuħ għal dawk kollha brida tajba u nnota l-qagħda ekonomika tajba li pajjiżna tħalla fiha minn tmexxija ta' Gvern Laburista. Ħadd ieħor qed jgħidilna li Malta fl-aħħar snin kellha mudell ekonomiku mhux stabbli. Qed nikkwota. Mhux stabbli meta kellna l-akbar tkabbir fl-Unjoni Ewropea sena wara sena, mela x'kien mudell ekonomiku stabbli? Il-mudell tal-amministrazzjoni preċedenti li wassal biex pajjiżna kien fi proċedura ta' deficit eċċessiv. Micallef stqar li huwa pożittiv u meta jħares il-qudiem jara li wara l-pandemija Malta se tkun preparata sabiex taqbad ir-ritmu għal aktar ħolqien tal-ġid. Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard ukoll stqarret li f'dan iż-żmien huwa importanti li nserħu fuq il-fatti xjentifiċi. Qalet kif numru ta' nisa li qed jibżgħu jibgħatu tfal l-iskola qed jieqfu jaħdmu jew jieħdu pawża mill-karriera u li huma n-nisa biss li għamlu din id-deċiżjoni. Hawn fissret l-importanza li n-nisa jkunu indipendenti finanzjarjament. Jien nappella kemm hi importanti l-indipendenza ekonomika tan-nisa. Kemm hi importanti anke għat-tagħlim ta' tfal stess biex noħolqu ġenerazzjoni futura ta' ugwaljanza li jaraw fejn hu possibbli li ż-żewġ ġenituri jaħdmu. Dr. Attard stqarret ukoll li hu importanti li wieħed jara min qed juża t-telework u jekk dan iċaħħaġ lil ħaddiema milli jeċċellaw fil-karriera tagħhom. Dwar l-introduzzjoni tal-IVF pajjiżna stqarret li dan huwa xhieda ta' kemm il-Partit Laburista huwa verament favur il-ħajja u mhux il-partit li jiddistingwi bejn min għandu l-flus u min le. Iżda rrikonoxxiet ukoll li xorta hawn persuni li ma jistgħux ikollhom tfal. Hawn innotat kif il-liġi tal-pajjiż għadha twaqqaf milli mara jkollha tarbija jekk xi ħadd qrib tagħha jġorrula għal 9 xhur. Semmit ukoll l-importanza ta' reviżjoni fil-liġi tad-divorzju filwaqt li tibda diskussjoni fuq l-użu rikreazzjonali tal-kannabis. Maħniex ser nibżgħu li nkunu dak il-partit, il-moviment mibni madwar il-Partit Laburista li jibqa' l-unika wieħed liberali u progressiv f'pajjiżna.